Statistika tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea turi li pajjiżna kellu r-raba l-inqas rata ta' qatt matul ix-xahar li għadda fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Malta kellha rata ta' 3.7%, l-istess rata tal-Ungerija. L-uniċi pajjiżi b'rata ta' qatt anqas minn ta' Malta kienu l-Kroazja u l-Ġermanja. Meta mqabbla mal-istess xahar tas-sena li għaddiet l-istatistika turi li pajjiżna kompla jnaqqas il-qatt. Il-pajjiżi li rreġistraw l-ogħla rata ta' qatt kienu l-Greċja bi kważi 19% u Spanja bi kważi 15%. Ir-rata medja ta' qatt fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea kienet ta' 6.7%, bir-rata medja fiż-żona euro tkun dik ta' 8.1%. Dan ifisser li r-rata ta' Malta kienet aktar minn nofs tal-medja Ewropea. L-istatistika tal-Eurostat turi wkoll li b'9.5% Malta kellha s-sitt lanqas rata ta' qatt fost iż-żgħażagħ. Dan ifisser tnaqqis ta' 1.4% meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena li għaddiet. Ir-rata medja ta' qatt fost iż-żgħażagħ fl-Unjoni Ewropea kienet dik ta' 15.3%, bir-rata ta' qatt fiż-żona euro tkun ta' 17.3%.